Mis-sibt il-Pulizija se jibdew qasmu d-dokumenti tal-votazzjoni. It-qassim ser isir kuljum bejn it-8 u s-sieta wara nofsinhar u bejn it-3 u d-9 ta' filgħaxija sa 11 ta' Mejju. Il-Kummissjoni qed tappella sabiex fid-dar ikun hemm persuna responsabbli li ma tkunx taħt is-16 sena biex tirċievi u tiffirma għad-dokumenti tal-votazzjoni. Net News tkellem mal-uffiċjal mill-Elkom Ian Cilja li spjega li kull votant se jingħata żewġ dokumenti, wieħed għall-elezzjoni tal-MPs u ieħor biex jiġu eletti rappreżentanti fil-Kunsilli lokali. Biż-żewġ elezzjonijiet isiru fl-istess ġurnata, is-Sibt 8 ta' Ġunju. Waqt it-tqassim tad-dokumenti tal-votazzjoni, in-nies se jintalbu jikkonfermaw li rċevew id-dokumenti billi jiffirmaw fuq il-mobile provdut mill-uffiċjal tal-Pulizija minflok il-ktejjeb li kien jintuża qabel. Dan għaliex fil-proċess ta' din is-sena se tintuża sistema ġdida ibbażata fuq application fuq il-mobile. X'ċaħta ftit differenti forsi li qabel konna naraw aġenti ta' żewġ partiti qasmu il-voti mal-Pulizija darba forsi naraw ftit inqas aġenti minn naħa ta' żewġ partiti għax ġara darba l-Kummissjoni darba għandha application fuq il-mobile li ħadd timmarka dak il-ħin stess ta' min voti tkunu tqasmu. Din ovvjament tagħti aktar trasparenza lejn il-proċess elettorali għax ħajkonna rendi kont kważi kuljum ta' liema voti ġat qasmu f'dik il-ġurnata partikolari. Ġi spjegat ukoll li daw kollha li jixtiequ jivvotaw fl-elezzjoni bikrija għandhom japplikaw online jew inkella flex Street Fairgrounds fin-Naxxar jew l-Uffiċċju Elettorali f'Għawdex. Ian Cilja spjega li huwa importanti li wieħed jieħu l-karta tal-identità miegħu bilan illi jkun jista' jimla il-formola neċessarja. Għal min ikun irid jiżjed informazzjoni fejn tistgħu tiġu kkuntattjati. Hemm it-telephone number tal-call center tal-Elkom 25961 jew inkella hemm il-Facebook page tal-Elkom iktar ħaġa li hija konvenjenti għalikom. Intant din il-ġimgħa fetħu nomini għal kandidati li se jkontestaw l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew u dawk tal-Kunsilli lokali. In-nomini qed jintlaqgħu online jew fl-uffiċini tal-Kummissjoni Elettorali sa nhar it-Tnejn li ġej.